Naf li jinti f'qajjar minar ħjir ta' ħajja u li jiddaw li tarmi l-lawn il-fidda msawar li lak misruf min ħlija aktar sitana. Libda l-illużjoni ma bqali dwarek għax issa nafek sewwa m'għadniex narak. Tilma u tħuf fid-dar ta' fantażija. Ma kif filgħoli nilmħek qamar kwinta. Is-sebaħ is-smawwiet f'lejla sajfija. Ninsa dak kollu li kont qedlek qabel u terġa' qalbi tfur bil-poeżija.